Iż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel mhux se tkun riflessa fiż-żieda għall-għoli tal-ħajja mogħtija fil-budget li jmiss. Dan ifisser li maż-żieda tal-kola li jmiss mhux se jkun hemm żieda partikolari biex tagħmel tajjeb għaż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Ikkonfermaw dan numru ta' imsieħba soċjali ma' Net News fit-tmiem laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD. Waqt il-laqa illi għalija attenda wkoll il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna, il-UHM Voice of the Workers qajmet il-kwistjoni tal-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Biex iż-żidiet fil-prezzijiet tal-oġġetti jkunu riflessi fiż-żieda tal-għoli tal-ħajja, iż-żidiet fil-prezzijiet iridu jinħadmu fuq sena. Dan ifisser li peress li l-petrol u d-diesel għolew issa, trid tgħaddi sena qabel jibdew jiġu miżjuda fil-formula tal-kola. Taħt ċirkostanzi normali, il-mekkaniżmu hekk jopera, però meta qed ngħidu li żewġ prodotti, l-oli tal-fuel u l-oli tal-ħobs waħedhom kielu il-175 tal-kola plus il-1 euro li tal-gvern, allura bil-fors li f'xi ħaġa li mhix normali li hija eċċezzjonali tirrikjedi li jkun hemm intervent eċċezzjonali. Apparti mal-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella tkellimna wkoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-Mam Martin Balzan. L-impressjoni tiegħi hija li n-nies tal-faxxa t'isfel mhumiex qed igawdu daqs il-faxex l-oħra. Allura affarijiet żgħar bħal-oli fil-fuel li mbagħad imorru fuq l-oli tal-ħajja kollha jista' jkun li fuq il-maġġoranza ma jkollhomx impatt, imma fl-iżjed vulnerabbli jkollhom impatt ħafna ikbar. Kumment simili minn Tony Zara, l-President tal-MHRA, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti, li mistoqsi minn Net News dwar l-impatt reali fuq in-nies ikkawżat miż-żidiet fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel għalhekk. Definitely li jkun impatt reali, speċjalment għal dawk li l-tħul tagħhom ikun l-inqas fil-pajjiż. U allura jkun iktar reali għalihom għax il-percentaġġ għalihom ikun ikbar minn dak li għandu tħul iktar kbir u l-percentaġġ tiegħu jkun ħafna inqas. Min-naħa tiegħu iċ-Chairperson tal-MCESD John Bencini qal li jixtieq jara tibdil fil-mekkaniżmu ta' kif tinħadem il-kola. Jien nixtieq nara xi ftit ta' tibdil bil-mekkaniżmu kif taħdem il-kola. Għax li baqgħet l-istess tista' tgħid għal ħafna u ħafna snin u naħseb li hemm bżonn li jkun hemm revisit tal-mod kif tinħadem. Bencini qal li llum il-ġurnata żdiedu ċertu affarijiet meqjusa bħala essenzjali iżda li huma esklużi mill-mekkaniżmu li bih tinħadem il-kola.